Signori, è che già. Ecco Giacomo, buongiorno, col hat si sente il messaggio di tutto lo Spirito Santo. Ma là, che quando è night level, di sena l'elfejn u ħedu u għoxrin, il-mit sena minn kemm ila Malta mexxi l-affarijiet f'idejha, ġifieri għandha l-affarijiet mexxiet l-affarijiet f'idejha, fis-sens. Illi sal-1921 Malta kienet kolonja li veru kellha ftit rappreżentanza kien hemm kunsil tal-gvern jgħidulu, imma ma kellix il-poter li tmexxi l-affarijiet. Il-Maltin ma kellhomx l-affarijiet tagħhom, ma kienux imexxuhom huma. Fl-1921 Malta ngħatat kostituzzjoni illi biha kien inħoloq l-ewwel Parlament Malti. L-ewwel Parlament Malti. Però ta' min jgħid l-ewwel il-background ta' kif waslet għaliha di. Xi sentej qabel kif tafu fis-7 Ġunju tal-1919 kien hemm iżgħar wixta il-Belt kontra l-Ingliżi, bażikament, għaliex kienu qed jipprotestaw kemm fuq il-prezz tal-ħobs li ola ħafna, kemm fuq il-qat. U naturalment kien hemm anki inkwiet politiku wkoll li rridu l-affarijiet jimxu aħjar u li jkollhom iktar seta, iktar sem tmexxija ta' pajjiżhom il-Maltin. Tinsewx li fl-1919 kien hawn żewġ affarijiet, kien l-aftermath tal-gwerra. Illi Malta kif tafu, Malta kienu x-xogħol meta kien hawn il-gwerer. Fis-sens illi Malta kienet bażi militari navali Ingliża. U naturalment fi żmien il-gwerra id-docks tagħna, d-dockers tagħna kienu jfuru u l-portijiet tagħna kienu jfuru bil-bastimenti u naturalment il-baħrin kienu jiġu hawn u eċetera. U jħadmu n-nies ukoll. Pereżempju ta' min jgħid illi sorry? All right, mela, aħjarek, mela, eħe, per eżempju, għaw Malta, per eżempju, metan ben għal Breakwater, l-1903, kien ġirre Dwardu 7, saħan sitra kellu miġibu ħaddima mis-għallija. Ġifri bħalissa għanna ħafna ħaddima barranin, dak iż-żmien ukoll, kellu miġiġu ħaddima mis-għallija. Imma wara l-gwerra, wara l-ewwel gwerra, l-ewwel gwerra kienet faqret ħafna nies, faqret ħafna pajjiżi, anke l-pajjiżi li rebħu ftaqru. U allura kienu il-ġuħ, kienu l-aks. U waħda mill-raġunijiet li kienet li ġalet daw il-Maltin jirvellaw fis-7 ta' Ġunju tal-1919. Sadattant kienet qed tiltaqa' il-Belt, l-Assembleja Nazzjonali għajdu, l-Assembleja Nazzjonali rappreżentanti mill-partit u mis-soċjetà Maltija kollha, biex jagħmlu proposti biex ikun hemm kostituzzjoni, biex Malta jkollha il-gvern tagħha. U dina bil-mod il-mod insomma staru kienu jiddiskutu, eċetera, u fl-aħħar ingħatat il-Kostituzzjoni. Kostituzzjoni ingħatat fl-ewwel ta' Novembru tal-1921, infetaħ il-Parlament Malti l-ewwel wieħed ġie jiftħu il-Prinċip ta' Wales, Edward VIII li man kamel sena bħala re għaliex abdika, mħabba li rrid jiżewweġ waħda divorzjata, kienet divorzjata darbdej. Edward VIII kien il-Prinċip kien fetaħ il-Parlament Malti l-ewwel wieħed. Dil-Kostituzzjoni jisima' Amory Milner, infatti hemm triq taslima jisima Amory Street. Għax imsemmija da Leo Amory li kien daħħal dil-Kostituzzjoni f'Malta. Issa dil-Kostituzzjoni ġabet ukoll bidla fis-sistema elettorali Maltija, is-sistema elettorali li għadna nużaw sal-lum, jiġifieri kif nivvutaw illum, dej daħlet mit-sena ilu. Għax sa mit-sena ilu il-votazzjoni kienet issir
lista, kull distretti kollu lista, u min iġib l-iktar minn din lista jitla. Per sempliċement min iġib salib, u l-iktar li jġibu slaleb jitla. U wieħed kull distrett kien tkun. Għawdex kien distrett talih, u Malta maqsuma f'seba' distretti oħra, minja. Jew 10 kif kien ikun hemm il-bżonn. U waħda mill-aħjar kostituzzjonijiet li kien hemm qabel ma saret il-kostituzzjoni kienet dik tal-1887, 1887, fejn kellek rappreżentanza tal-Maltin mhux ħażin, kellek isu maġġoranza tal-Maltin fil-Kunsill li jmexxi l-Gvern. U dik il-Kostituzzjoni tal-1887 jgħidula Strickland Mitzi Constitution. Għaliex, għaliex Gerald Strickland kien alleat ta' Fortunato Mitzi, believe it or not, kienu fl-istess partit, kien ħareġ kandidat f'isem il-Partit Nazzjonali Strickland, u kien għamel suġġerimenti fuq il-Kostituzzjoni kif għandha tkun, insomma kien kien u għaddottaw dawk is-suġġerimenti. Flimkien ma ta' Fortunato Mitzi, li kien il-mexxej tal-Partit Nazzjonalista li ġie format, il-Partit Nazzjonalista ma kienx jismu Partit Nazzjonalista, kien jismu Partit Antireformista, u kien hemm ukoll Partit Riformista. Partit Riformista immexxi minn Sigismondo Savona, u l-Partit Antireformista immexxi minn da' Fortunato Mitzi. Imma il-Partit ta' Mitzi huwa l-antenat tal-Partit Nazzjonalista kif infollu. U din il-Kostituzzjoni kienet tipprovdi għal żewġ forum ta' gvern, jiġifieri ma kien hawn il-Gvern Malti li jmexxi affarijiet lokali. U kien hemm il-Gvern Imperjali Malti li kien imexxi affarijiet li għandhom x'jaqsmu mas-servizzi pereżempju mas-servizzi Ingliżi mad-difiża ta' Malta. Kien responsabbli għalhekk li jgħidulhom reserve matters, jiġifieri affarijiet. Issa ngħidilkom reserve matters x'kienu. Reserve matters li ma kellux kompetenza fuqhom il-Gvern Malti, għaliex naturalment kien jaffettwaw il-pożizzjoni ta' Malta bħala territorju Ingliż. Tinsewx li dak iż-żmien Malta kienet bażi importanti militari, kellek l-Imperu fl-aqwa tiegħu għadu l-Imperu Ingliż. Malta kienet wara l-ftuħ tas-Suez Canal fl-Eġittu kif għattilkom l-aħħar darba ħadet iktar importanza li x'kienet station on the way to India, jiġifieri. U naturalment kien hawn tensjonijiet fil-Mediterran ukoll, kien hawn stakkamenti militari Ingliżi u Malta, kien hawn stakkamenti navali, kien hawn il-flotta Mediterranja ta' Ingliżi. Jiġifieri kellek interessi Ingliżi qawwija ħafna f'Malta bħala difiża, bħala fortizza. U diż-żewġ sistemi ta' gvern kien jgħidulhom d-diarkija, jiġifieri għandek monarkija u xejn wieħed imma d-diarkija tnejn għandek. Jiġifieri kienet il-gvern, kellek il-gvern imperjali Malti u l-gvern Malti li jmexxi l-affarijiet lokali. Issa il-gvern Malti kien responsabbli għal, cioè kien iwieġeb għall-Parlament Malti. Il-Parlament Malti kien maqsum fi tnejn dak iż-żmien taħt il-Kostituzzjoni tal-1928. Mhux kamra waħda tal-Parlament kellha tnejn. Mela, waħda kienet is-Senat, jgħidulu s-Senat. U l-ieħor l-oħra kienet l-Assembleja Leġislattiva. Mela, il-liġijiet kienu jgħaddu mill-Assembleja Leġislattiva u japprovawhom is-Senat. Is-Senat irid japprovhom. Jista' japprovhom wara li jagħmel xi tibdiliet u biftejn mal-Kamra ta' taħt, jifieri mal-Kamra mal-Assembleja Leġislattiva. U ġieli ma japprovomx, u jekk ma japprovomx ma jismassirx liġi. U in any case, l-aħħar kelma kienet tkun tal-gvernatur. Il-gvernatur ferma l-liġijiet biex isir liġi. Issa, il-gvern Malti kien responsabbli kif għattilkom għall-affarijiet lokali. U skont il-Kostituzzjoni kull ma kien hemm seba ministri u wieħed minnhom mhux Prim Ministru kien jgħidulu dak iż-żmien, jgħidulu l-kap tal-Ministeru. Il-kelma Prim Ministru
daħlet fil 1947, fil-Kostituzzjoni tal-47, meta kien sar Prim Ministru Boffa, Paolo Boffa. Allora kien hemm il-Kaptan Ministeru u kien hemm sitt ministri oħra. U daw kienu responsabbli għal dal-affarijiet għall-ġustizzja, għat-teżor, ġifieri l-finanzi, l-edukazzjoni, public works, is-saħħa, il-pulizija, l-istituti tal-karità, l-agrikoltura, l-industrija, il-dwana u il-posta u il-telegrafija. Turizmu ma kienx għandu jeżisti għal dak iż-żmien, ma kien jeżisti kważi xejn. U il-Senat kien jiġi elett għal 6 snin, ġifieri dawk li jiġu eletti jagħmlu 6 snin fis-Senat. Mentri dawk li jiġu eletti fil-Assembleja Leġislattiva kien jagħmlu 3 snin. Ġifieri wara 3 snin trid issir elezzjoni għall-Assembleja Leġislattiva u kull 6 snin issir elezzjoni għas-Senat ukoll. Imma s-Senat ma kienx kollu elett mill-poplu, kellek 17 ruħ, 17 persuna, illi minnhom 10 kienu nominati, jiġifieri kienu 10 minnhom nominati minn diversi aw branki tas-soċjetà. Per eżempju, kellek 2 nominati mill-Knisja, 2 nominati minn Nobli, 2 nominati mill-graduati tal-università, dawk il-graduati mill-università, 2 nominati mill-Kamra tal-Kummerċ u 2 nominati mill-Trade Unions. Mbagħad kellek 7 eletti direttament mill-poplu. Malta għas-Senat kienet maqsuma f'żewġ distretti, distrett minnhom itella 4 u distrett minnhom itella 3. U f'dawn tal-aħħar kien inkluż Għawdex ukoll. U il-Kamra ta' Rappreżentanti kellha, ċe mhux Kamra ta' Rappreżentanti dik saret wara, l-Assembleja Leġislattiva kellha 32 membru, 4 eletti minn 8 distretti, kien hemm distrett Għawdex għalih u 7 distretti f'Malta. U believe it or not, l-ewwel distrett kien San Pawl il-Belt waħdu. Ġifri l-belt tant kien hemm nies illi kienet maqsuma fit-tnejn distretti. Il-belt ġifri l-Parroċċa ta' San Pawl kienet distrett għalih. Għaliex il-belt kien hemm ma' 32,000 ruħ joħdu qabel il-gwerra, fid-dak żminijiet li għedna anki 40,000 kien hemm. Li ġara mbagħad bil-trasport, bil-mezzi ta' trasport, bil-karozzi li żdiedu, bdew joħorġu n-nies mill-belt, u ħarġu ħafna n-nies mill-belt u barru jgħodu b'nadi oħra. U l-belt, il-belt llum kull hemm 6,000 ruħ, jew 5,000, qas hemm 6,000 ruħ. Hemm ħafna ħwien. Imma dak iż-żmien kien hemm ma' 32,000 ruħ jgħodu l-belt. U kien hemm il-mandraċċ u daw il-postijiet. Issa, daw li il-votanti, mux kuħat se tajb vot, għal għonet il-nisa jina t-makkellam t-vot. Il-vot ta' nisa ġi fil 1947. U l-għonet il-votanti rridu jkunu irġiel biss kif qed ngħidu, ikunu rridu jafu jikdbu jaqraw, jiġifieri ma m'hemmx jikdeb u jaqra ma kellux il-vot. U mbagħad oħra, kellek oħra, illi jkunu jridu ikollhom l-għonet 21 sena fil-kas tal-Kamra, fil-kas tal-Assembleja Leġislattiva 21 sena. U fil-kas tas-Senat 35 sena biex tivvota, għalhekk tas-Senat żewġ distretti biss u l-oħrajn 8, għax ma tantx kien hemm nies. U mbagħad barra minn hekk irid ikollok kwalifika tal-proprjetà. Jiġifieri inti kien irid ikollok għall-Assembleja Leġislattiva tkun tħallas jew tħallas mill-inqas 5 liri kera fis-sena. Jew tirċievi mill-inqas 5 liri kera fis-sena. Jiġifieri ikollok proprjetà u tikriha u ddaħħal iktar minn 5 liri fis-sena għandek il-vot. Issa, fil-każ tas-Senat 7 liri kienet fis-sena, u jew ħallas jew tirċievi 7 liri fis-sena.
barra minnek kellek dak li jgħidu l-plural voting, jiġifieri jekk jiena li proprjetà f'iktar minn district wieħed u naqla seba' liri fis-sena minn seba' distretti għandi seba' voti. Plural voting jgħidu dan. Għax il-kwalifika kienet tkun il-proprjetà wkoll. Kien hemm skola bla skola. Bla proprjetà, insomma, però normalment kulħadd kien iħallas il-kera, jew jħallas jew jirċiev il-kera, kulħadd tista' tgħid, ħafna minnhom. Imma ġifieri kienet kwalifika di ma nsibux Malta biex din ħaġa, dak kienet teżisti nhar ieħor pereżempju kont qed naqra għaw l-Iżvizzera il-vot ta' nisa taf meta nagħta 50 sena ilu, 1971. Believe it or not, 50 sena ilu biss nagħta l-vot ta' nisa. U l-Ingilterra ingħata wara ħafna ġlied kien hemm is-suffraġett sejdulhom u ingħata fil-1918 il-vot ta' nisa. Aw Malta qegħdin nitkellmu fuq 1921, aw Malta kien għadu ma natax il-vot ta' nisa kif qed ngħidu. Probabbilment iva, New Zealand, sa fejna fi New Zealand iva. U kif għadna ġil kollha ġifieri u kien hemm din plural voting, ġifieri. Issa fil-kasta il-partiti li ħarġu. Il-partiti kien hemm erba'. Kien hemm erba' partiti li ħarġu għall-ewwel elezzjoni tan 1921. Kien hemm l-ewwel qed ngħidilkom li dan iż-żmien sa' 1932, sa' 1934, sorry, il-lingwi uffiċjali ta' Malta kienu l-Ingliż u t-Taljan biss. Il-Malti ma kienx lingwa uffiċjali. Il-Malti sar lingwa uffiċjali fil-1934. U għamlu sent it-Taljan għamel sentej oħra għaliex kien it-Taljan kien il-lingwa tal-qrati. U naturalment dawk li kienu favur il-Malti kien jgħidu isma' dax jiġifieri 10% tal-popolazzjoni biss jaħu bit-Taljan, un hemm mhur il-qorti jiena rridu jipproċessawni bit-Taljan. Imma kienet, it-Taljan kien il-lingwa uffiċjali, għaliex din ġejja minn żmien il-kavallieri ovvjament, għaliex Malta, strictly speaking, kienet parti mir-Renju tal-Spallija. U l-Ingliż ukoll kienu l-gazzetta tal-gvern kienet toħroġ żewġ lingwi, bit-Taljan u bl-Ingliż. U infatti, dat-Taljan kien użat ħafna, ġifieri, kien daqs bħall-Ingliż. U meta jitkellmu fil-Parlament, tista' titkellem bil-Malti fil-Parlament. Imma mbagħad ir-rekord ta' dak li tkun għadd irid jitniżżel jew bl-Ingliż jew bil-Malti, jew bl-Ingliż jew bit-Taljan. Jażel minn kont kellem jgħid persbina bit-Taljan irrida din ir-rekord tiegħi. Però joħorġu b'żewġ lingwi, ġifieri, għax kull ħaġa uffiċjali, il-gazzetta tal-gvern, kollox bit-Taljan u bl-Ingliż u ndaqs. Mela, it-Taljan kien jitkellem ġifieri lingwa uffiċjali. U allura kellek partit jismu Unjoni Politika Maltese, għaqda politika Maltija ġifieri. U l-mexxej tagħha kien Monsinjur Panzavecchia. Monsinjur Panzavecchia kien mill-Isla u kien ilu kien ġa membru tal-Kunsil tal-Gvern minn qabel. Kellek imbagħad il-Partit Kostituzzjonali. Partit Kostituzzjonali kien immexxi minn dak iż-żmien kien għadu Sir Gerald Strickland, kien għadu ma sarx Lord. U Gerald Strickland figura interessanti ħafna insomma ħajja tiegħu. Għal Gerald Strickland l-ewwel nett missieru Ingliż u omu Maltija, omu nobli, xi berras Bologna. Infatti il-villa fejn kien joqgħod kien jisima Villa Bologna. U għadha hemm Villa Bologna, għattart, hemm it-tfal tat-tfal tiegħu. U da Strickland kien Chief Secretary tal-Gvern għaw Malta wara l-ispiċċa wara li tela fil-Kunsil tal-Gvern għaw Malta kien ma' promotion, kien għamma' segretarju Chief Secretary, dak minn Chief Secretary isek kważi Prim Ministru. Però, insomma, ma tantx kellu relazzjoni tajbin, ma komplementar baħfin. Kien graduat il-liġi, daka kien student tal-Ġiżwiti l-Italja, Mondragone,
kien iggradwa minn Cambridge College, jiġri kien iggradwa bħal-awkat minn Cambridge. Għaw degree fil-liġi. Però mbagħad kien mar Strickland kien ukoll gvernatur li huwa batuh gvernatur fil-West Indies għaw Leeward Islands. Mbagħad batuh l-Awstralja l-ewwel Tasmania, mbagħad Western Australia, mbagħad New South Wales. U kien spiċċa minn gvernatur New South Wales u kien ġie lura Malta fil-1920 isu. U ifforma partit ismu Anglo-Maltese Party. Dan Anglo-Maltese Party. Però kien hemm partit ieħor jismu Partit Kostituzzjonali immexxi minn Augusto Bartolo. Augusto Bartolo l-familja tiegħu kellhom il-Daily Malta Chronicle, il-gazzetta jisimha Daily Malta Chronicle. U jekk minnkom jafa din fir-rewixta ta' 7 ta' Ġunju kienu ħarquha il-Daily Malta Chronicle għaliex kienet favur l-Ingliżi, kienet favur il-connection mal-Ingliżi. U billi daw il-partit ta' Strickland u l-partit ta' Bartolo kellhom isom l-istess ideat, x'nemmu li jingħaqdu taħt partit wieħed jissejjaħ Partit Kostituzzjonali, jiġri l-isem li kellu il-partit ta' Bartolo. Però l-mexxej kien Gerald Strickland u d-deputy tiegħu kien Augusto Bartolo. U mbagħad kien hemm il-Partit Laburista li s-sena l-oħra għalaq mit-sena. Il-Partit Laburista kien immexxi mill-Kurnel William Savona li jiġi t-tifel ta' Sigismondo Savona li semmejna l-ewwel. U mbagħad kien hemm il-Partit Demokratiko Nazzjonalista. Dal-Partit Demokratiko Nazzjonalista kien immexxi minn Enrico Mizzi, Enrico Mizzi. U kien Enrico Mizzi t-tifel ta' Fortunato Mizzi. Issa, li ġara fl-elezzjoni tan 1921, fil-Kamra tal-Assemblea Leġislattiva, il-Partit ta' Mizzi kontesta biss id-distrett ta' Għawdex. U jtella 4 minn 4, tellaħħom kollha. Jifri l-erba ta' Lawċin kienu kollha tal-Partit ta' Mizzi, jtellaw. U il-partiti l-oħrajn kellek l-Unjoni Politika Maltese ġabet 14. Il-Partit ta' Strickland ġab 7, il-Partit Laburista ġab 7, u kif għadna kien hemm 4 tal-Enrico Mizzi minn Għawdex. Mentri fis-Senat, is-Senat kellek dawk l-10 nominati sewwa. Mbagħad kellek l-ewwel distrett telgħu nista' ngħidilkom min kienu. Alfons Maria Galia, illi kien filantropu kbir dan għamel ħafna ġid speċjalment tas-sliema ma' Sależjani u hekk, kien għall-Partit Laburista. Kien hemm Joseph Howard tal-Unjoni Politika Maltese, Dr. Policino tal-Unjoni Politika Maltese u l-Kurunel Sambu tal-Partit tas-Strickland. U mit-tieni distrett kien hemm Massimiliano Dagono li kien tal-Partit tal-Unjoni Politika Maltese, Monsignor Manzavecchia della għall-Partit tiegħu, u Billy Bitornot Dumiki Gonzi li della senatur Laburista fil-1921. Gonzi kien professur tal-Ebraik u tal-istudji bibliċi l-Università, kien professur. U sentej wara li tela fil-parla fil-Senat għamluh isqof ta' Għawdex, allura kellu jirriżenju. U l-gvern li ġi format li kien għad kien tal-torament Unjoni Politika Maltese kellha l-14 siġġu, kellha kważi maġġoranza, 16 trid, u kien jifforma gvern ta' minoranza, ġifieri kien jifforma gvern ta' minoranza bis-support minn barra. Il-mexxej kien Panzavecchia, però Panzavecchia ddeċida ma jsirx Prim Ministru billi kien saċerdot. U sar f'loku Joseph Howard, hemm triq taslima semmija li Joseph Howard. Tal-Unjoni Politika Maltese di, Unjoni Politika Maltese. Issa, dan qed ngħidilkom ukoll, il-saċerdoti, il-membru tal-kleru, il-membri tal-kleru setgħu jieħdu parti fil-politika. Għaliex fl-1870 kien sar l-ewwel referendum għal Malta u l-domanda kienet għandhomx jieħdu parti l-membri tal-kleru fil-Kunsil tal-Gvern, għandhomx ikunu
io stavo facendo parte attiva per consultare per candidati. Ho una risposta che ne arriva, la voleva. Allora, per consultare bene, quindi erano rappresentanti dal Clisia, ma il partito differente, io, whatever, sono anche dipendenti. Interessante le elezioni dal 1921, c'è stato quel partito che andò, membro del clero, io citarmi un wihet, ma ho, o che fa una panza vecchia che nel mesce dall'Unione Politica Maltese, o però ma accettasse di comprare il ministro, accettare il Papa Senato, oltre il ministro Sir Howard. E sa, da me ne hai detto che l'Unione Politica Maltese o il partito Tanner e Quizzi ha messo in guarda e decideu di inaugurare o sei con partito nazionale, partito nazionalista. Per 1926 si riferì da usare il partito in atto. A stato tanto, per 1924 sarebbe l'elezione in ora, che il partito tamizzi da half Malta o col, un ciao del bis, o della Shahamsa, insomma, o decideu li inaugurare. Di kienet l-ewwel parlament, Malti, mhux ngħidlek. Issa, l-Assemblea Leġislattiva kif għadtilkom kellha poter tagħmel il-liġijiet għaż-żama tal-paċi, għall-ordni u għall-gvern fis-suppost ta' Malta. Imma ma tidħolx f'dak li jgħidulhom reserved matters, jiġifieri kien hemm affarijiet li ma setgħux jmissuhom. Li huma se ngħidilkom li mhux kienu xi wħud minnhom għax hemm lista twila ta'. Ejja, imma se ngħidilkom x'inhu huma issa. Li għandhom x'aqs mod il-pulizija tal-pulizija tal-gvern Malti kienet. Ejja, taħt il-gvern Malti. Issa ħa ngħidilkom x'kienu. Kienu l-kontroll u d-disċiplina tal-personnel militari, navali u tal-Air Force tal-Reġina. Tal-Renju, tal-Ingliżi, jifieri. Id-difiża tal-gżira u anki l-akkwist tal-proprjetà għall-iskop tal-difiża, jifieri jekk il-Gvern Ingliżi jiddeċiedi li jieħu xi biċċa art biex jibni fortizza jinna, jista' joħodha. L-ajru, il-kontroll tal-ajru u li jirrekwiżizzjona anki proprjetà biex jinbnew aerodromes u aeroporti. Il-palazzi u l-bini kollu okkupat mill-gvernatur jonkella għall-użu tiegħu. L-importazzjoni ta' ħwejjeġ u annimali għall-użu ta' servizz Ingliżi, il-flus, il-muniti, il-currency f'Malta, x'il-currency f'Malta kienet kif tafu l-Ingliża. Lir Ingliżi, eċetera, l-immigrazzjoni, jista' jidħol Malta, il-passaporti, l-ħruġ tal-passaporti, u l-viżi, għax il-passaport kien Ingliż, ovvjament, u relazzjonijiet ma' stati barranin, dak ħdejn fidej il-gvern Ingliż. Issa, kif għadtilkom, is-Senat kien japprova l-liġijiet li għaddu mill-Kamra tal- għaw l-Assemblea Leġislattiva u jipproponi xie emendi u koll, pero ma setax imiss suppost dawk li jgħidulhom manibils ikunu liġijiet li il-gvern jiġbor il-flus bihom, jifieri il-budget per eżempju, jonkella li jonfoq il-flus, dawk jgħidulhom manibils. Jifieri infieq tal-flus tal-gvern jew tħul tal-flus tal-gvern. Però jista' jipproponi xi emendi. Issa, però ġara illi dita s-senat ma tantx ħadmet tajjeb, għaliex ġara, kif wieħed kien jista' jsupponi, illi partit ikollu maġġoranza fil-Kamra fil-Assemblea Leġislattiva, imma ma jkollux maġġoranza fis-Senat. U allura diġrat fil-1927 meta tela l-Partit ta' Strickland li kien alleat mal-Partit Laburista, kien jgħidulu il-Compact, għaliex kien hemm ftehim li il-Partit Laburista ma kienx parti mill-gvern issa, però kien jissapportja l-gvern ta' Strickland.
però il-weda bifteħim li jgħaddu liġijiet favur il-ħaddiema. U għaddew xie liġijiet favur il-ħaddiema, sema Workers' Compensation Act, u għaffariet oħra, u insurance. U allura ġara, li meta ġie biex jippreżenta l-budget, da Strickland, il-Senat ma provax, mhux għax suppost ma setax ma jipprovax, imma beda jagħmlu ħafna emendi u ħafna affarijiet. U hu waħħal fil-fatt li ż-żewġ rappreżenti tal-Knisja ivvutaw kontrih. U naturalment dina il-boils down il-kwestjoni li kellu mal-Knisja kellu kwestjoni kbira waqdi waħda minnhom kienet. Għaliex dawk normalment ir-rappreżentanti tal-Knisja fis-Senat, ir-rappreżentanti mhux dawk li huma eletti, ir-rappreżentanti tal-Knisja fis-Senat normalment kienu jivvutaw favur il-Gvern dejjem. Imma tid-darba le, allora hu waħda mill-affarijiet li għandha kwestjoni reliġjuża fejn Strickland u Knisja. U allora x'għamlu? Il-Kostituzzjoni li kienet tiegħu permess il-Gvernatur isejjaħ iż-żewġ tikmama flimkien. U jivvutaw flimkien u l-maġġoranza telba. Allora f'dak il-każ setgħu il-baġit. Imma mbagħad inqal kwestjoni oħra u dan mhux se jrinu rati u ma nafx kemm, għaliex iż-żewġ rappreżentanti ta' trade unions qalu li ġew eletti mhux fi suppost, li mhux suppost ġew setgħu jivvutaw. Allora kien validu l-vot ma kienx validu l-vot insomma. Biex naqtaħħa fil-qasir, di l-kwestjoni tas-Senat ma marnexxietx assolutament, u fil-Kostituzzjoni sar 47 tas-Senat tagħha, u għajna jksallu m'għandniex Senat aħna, bħalma għandhom ċerti pajjiżi oħra, l-Italja, Franza, l-Ingilterra wkoll għandhom Senat, għandhom jgħidu l-House of Lords. U ħadd il-House of Lords kellhom ġlieda kbira l-Ingliżi. Għax kellhom il-poter iżommu l-liġijiet li għaddu minn taħt mill-kamra l-oħra. U il-poter li kellu l-House of Lords naħħewlu ħafna l-poteri il-Gvernijiet Ingliżi. U dik kienet il-kwestjoni hekk kienu jmexxu jiġifieri. U il-Kostituzzjoni di tan 1921 mitsenilu fin-1930 ġiet revokata għaliex fin-1930 kien hemm issir elezzjoni. Kien hemm pastorali jibsa ħafna tal-isfijiet li kienet tagħmel għadna mejjel li tivvota għal Strickland jew għall-Labour Party. U il-Gvernatur f'dak iċ-ċirkostanzi suspenda l-Kostituzzjoni. Il-Ministri li kien hemm żammhom bħala advisory capacity biss ma kellhomx poter. U l-Kostituzzjoni reġgħet ingħatat lura fil-1932, id-darba rebaħ il-Partit Nazzjonalista tneħħa il-Nobel Mejja, għax kien hemm sar il-paċi bej Strickland u Knisja. Ġiet kien hemm rebħa kbira nazzjonalista, però wara sena reġgħet tneħħiet għal kollox id-darba l-Kostituzzjoni għaliex derilhom il-Gvern Ingliż derlu li il-Gvern Malti abbuża mill-poteri tiegħu, ma setax jagħmel ċerti affarijiet u naħħa l-Kostituzzjoni. U bqajna mingħajr kostituzzjoni rappreżentattiva ġifieri minn 1933 sa 1947 ma kenniex kostituzzjoni ta' self-government, kellna kostituzzjoni oħra fin-1936 u oħra fin-1939, kunsil tal-Gvern, ma kienx kunsil tal-Gvern, ġifieri fejn il-Gvernatur. Mbagħad kien hemm il-gwerra, ġifieri. Imma mbagħad fil-47 nitajna kostituzzjoni oħra, kostituzzjoni ta' self-government. Kif tafu l-kostituzzjoni tal-47 naħħiet fil-1958, kien hemm il-Gvern Laburista riżenja minn tof kien fil-1958 u ġiet naħħija l-kostituzzjoni u nitajna kostituzzjoni oħra fil-1961 saru l-elezzjoni fil-62, fil-64 kien kostituzzjoni tal-indipendenza, li bażikament hija l-istess kostituzzjoni għandna llum. Għaddiha saret kien hemm ir-riforma tar-Repubblika fil-1974, imma ma kienx hemm tibdil sostanzjali ħafna li kien hemm kull fejn jissemma l-Gvernatur ġie jissemma President u
saret Repubblika, ovvijament, Malta maħħax monarkija. Għax Malta fi 64 kienet monarkija, ċe kena reġina ta' Ingilterra, reġina ta' Malta u kol. Palma jem, Kanada, u l-Australia u postijiet oħra. Imma fin 1974 kien jem il-Parlament Malti vota biex Malta sir Repubblika. U għanna l-Kostituzzjoni tal-lum, hija dik il-Kostituzzjoni li ingħatat fi 64 kombinazzjoni l-awtur għandek ktieb tiegħu l-awtur ta' dik il-Kostituzzjoni għadu kif miet. Fis-tleta ta' kważi 103 JJ Cremona u interessanti li ġifieri dana kien nidan insomma ta' ċertu prestiġu kien hu li kiteb il-Kostituzzjoni ta' 64 u kien imbagħad kien sar Prim Mħallef insomma President tal-Qorti kien anki rappreżentant għaw Mħallef Malti fil- l-orti tal-drittijiet umani tal-Parlament Ewropew. Jiġifieri dik l-ewwel waħda, l-Kostituzzjoni l-ewwel waħda kienet biex ngħidlek il-bidu ta' Malta fit-triqita lejn indipendenza bażikament għax waħda wassal għall-oħra u li waħda twassal għall-oħra. U l-istorja, l-iżvilupp kostituzzjonali huwa interessanti għaliex jirrifletti anki ż-żminijiet li konna qed ngħixu fihom. Pereżempju ġaħat għadtilkom li fil-47 waħda mill-riformi l-kbar kienet li n-nisa nagħtaw il-vot fil-1947. Xi snin wara l-età tal-vot l-ewlet fil-1939 ma setawx iktar jieħdu parti s-saċerdoti, il-tempju tal-klero ma setawx jieħdu parti iktar fil-elezzjonijiet, fil-1939 law. U il-vot ta' l-età tal-vot minn 21 nisli ta' 18 u dal-axħar ukoll nisli ta' 16. Kif tafu, ta' 16 sena jistgħu jivvutaw fil-Konsilli Lokali bdew jivvutaw diġà. Issa jidhirli li fil-elezzjoni li jmiss ġenerali anki ta' 16-il sena jistgħu jivvotaw. U tneħħiet naturalment il-kwalifika tal-proprjetà li m'għandekx għal vehikol u anke li tikteb u taqra. Ma baqgħet 60, sorry? Ma baqgħet kull 60. Le, dik kull 60 is-Senat, is-Senat. Għaliex il-Senat kellha 6 snin. Però il-Kamra tal-Assemblea Legislativa għal 3 snin. Bil-Kostituzzjoni tal-47 saret 4 snin u bil-Kostituzzjoni tal-Indipendenza saret 5 snin. Allora, issa il-terminu tal-Gvernu 5 snin. Però Malta għandna sistema kif tafu bħal tal-Ingliżi. Allora, l-elezzjoni mhux bħal pajjiżi oħra, bħal ma' semmejtilkom aħna darba, pereżempju Ġermanja jew l-Amerika jew postijiet oħra bi għandek elezzjoni issa kunta beżaħt id-data meti. Hawnhekk jiddependi mill-Prim Ministru, naturalment ma jistax isejjaħ iktar tard minn 3 xhur wara li jiġi ffurmat il-Parlament, jiġifieri mill-anniversarju tal-5 snin tal-Parlament, jiġifieri il-Parlament jista' l-elezzjoni tista' ssir sa 3 xhur wara li l-5 sena tal-Parlament. All right? Ġifieri il-Parlament jrid jissejjaħ fi żmien xahrejn. Ġifieri teoretikament jista' jagħmel 5 snin u 5 xhur fil-Gvern, fil-poter il-Gvern, għaliex mill-elezzjoni sa kemm jissejjaħ il-Parlament jrid jgħaddu mhux iktar minn xahrejn. Ġifieri jekk ħalli xahrejn. Mhux hemm xi żmien, mhux pereżempju, mhux hemm il-sajf. Lo għamet għajlija, jistaħna għab il-sajt, jek jeri. Imman baħt, jem raġuni il-prattiċi, ju, ma tamil ix fil-sajt, imma f-settembru zaħru l-elezzjonijiet, f-ġurju zaħru, ottubru zaħru, diċembru zaħru, u għor. Ġifieri marċu u frar zaħru fuq. Imman baħt għandu, kif qed ngħidilkom, sa 3 xhur wara il-5 sena tal-Parlament jista' jagħmilha l-elezzjoni. Infatti, diġ ġrat fil-1987 l-elezzjoni saret f'Diċembru tal-81 u l-elezzjoni saret f'Mejju tal-87. Sa naħħar ġurnata net, ġifieri.
l-iktar li damet. Ġifiri, anki t-termin u għannek imbidel matul iż-żmien, u kif għadna l-kwalifiki għal-vot, u naturalment dak l-affarijiet li semmejt ilkom li jkollok 21 sena 35 data, jgħoddu naturalment għal kandidati wkoll. Il-kandidati li tikollhom dak il-kwalifiki wkoll jiġifieri ma sax toħroġ jekk ma tkunx taf tikteb u tara. Ħalli darba minnhom biex iwaqgħu is-sistema ar-ridikolu kienu ħarġu l-Partit Nazzjonalista kien żmien kien ħareġ għall-nies illitterati għall-Kunsill tal-Gvern. U dak kienu jitilgħu u jirriżenjaw fil-pront. U din għamluha ħafna għamluha xi sitt darbiet wara ruxin li fil-8 sena għamluha biex joqgħu s-sistema ridikolu. U kienet waħda mit-tattiċi li jintużaw biex Malta jkollha l-gvern tagħha. Mela, u però ukoll interessanti dis-sena għaliex il-sistema elettorali kif spjegajtilkom tagħlaq mit-sena wkoll. Sistema elettorali jiena wara l-break forsi nixtieq nispjegajlkom aħjar. Is-sistema elettorali tagħna hija jisima rappresentanza proporzjonali bil-vot singlu vot uniku trasferibli qed ngħidilkom bil-Malti. L-Ingliż tiġi proportional representation by single transferable vote. U dis-sistema tagħna ma tantxaw ħafna pajjiżi biha. Hemm l-Awstralja, hemm xi stati fl-Awstralja, hemm l-Irlanda u hemm jidhirli xi costituency fi Scotland ukoll. Imma l-ironija hija li l-Ingliżi dis-sistema tawilna huma. Ma ddottawix huma. Għax is-sistema Angliża li hija waħda mill-iktar unfair li hawn fid-dinja. Is-sistema Angliża anke is-sistema Amerikana. Għaliex? Għaliex inti għandek il-pajjiż maqsum costituency differenti għandek 630 jidhirli costituenza l-Ingilterra għaw fil-Renju Unit. U sempliċement min iġib l-iktar voti, min iġib l-iktar voti f'kull kostitwenza itella s-sitġu. Issa, teoretikament, jiġifieri fit-teorija, inti jekk ngħaddik vot wieħed jien, jekk jien partit tiegħi, pereżempju, jgħaddi l-partit tiegħek vot wieħed, kull waħda minnhom se jtella 630 sitġu jiena. U inti ma tella xejn. Allora kollha jkun ma tkun ġibt 600 inqas voti, teoretikament, m'hemmx proporzjon. Allora jiena li hija waħda fih, pereżempju il-gvern preżenti Ingliż, il-gvern preżenti Ingliż ġab xi 42 jew 43% tal-voti, imma għandu maġġoranza ta' 80 fil-Kamra tal-House of Commons. Ma tantx is-sistema mhix sistema proporzjonata xejn, mhix sistema fair. Issa mill-banda l-oħra daw ippruvaw jibdlu għas-sistema, infatti il-Partit Liberali l-Ingilterra qed jipprova jagħmilha din il-ħaġa, ma marnexxilux, għamlu referendum kienu xi 6 snin ilu jew 5 snin ilu biex jibidlu s-sistema, ma ddiċ ħallewha kif kienet, jiġifieri. Issa l-argument huwa li jekk inti kollok sistema proporzjonali, bħalma hemm l-Iżrael pereżempju, il-periklu huwa li ma jkollokx gvern b'saħħtu biżejjed jew partit li ġab voti biżejjed biex imexxi waħdu jew mexxi fejn għafien l-iktar li mexxu tnejn. Allura bil-fors tispiċċa tagħmel coalitions bħall-Italja tittaqgħod tiftiehem mal-partit l-oħra. Allora m'għandek stabilta, m'għandek m'hemmx dik l-istabilta. Issa Malta, ironikament ta' Malta, minkejja li għandha dis-sistema proporzjonali, bażikament si żewġ partiti biss għandna għaw Malta. U għandna dis-sitwazzjoni għandna 1966, għax san 1966 għandna 5 partiti fil-parlament. Mis-66 għaw, kull manna t-nejn, ħalli fl-elezzjoni li għaddit għandna su partiti għor. Li kien alleat ma' partit ma' l-Partit Nazzjonalista ġifieri, ma' bażikament żewġ partiti. U minkejja l-fatt li għandna sistema proporzjonali. Issa l-Ingliżi is-sistema elettorali tagħna kienet maħsuba biex ma jkollniex
biex konna kemm jista' jkun rappreżentanza tal-vuċijiet kollha, mhux ta' partit wieħed jew tnejn, kemm jista' jkun ikolna rappreżentanza, però kif għadna, is-sistema mbagħad żviluppat għax anki fit-tletinijiet stess, fit-tletinijiet stess konna kellek baskament kważi żewġ partiti biss, għax at one stage il-Partit Laburista kważi sparixxa kien. Kien tella wieħed minn 32, immaġina, bil-1932. L-imbat il-Foljan għalbet wara l-gwerra, għax imbat wara l-gwerra kien hemm il-Partit ta' Stiklan spiċċa u l-elezzjoni tal-Kunsil tal-Gvern ta' wara l-gwerra ma ħadux parti, partit l-oħra, ħadu l-Partit Laburista biss. U l-Partit Laburista biex ngħidlek issostitwixxa sa ċertu punt il-Partit ta' Stiklan. Imma it-tifla Mabel, Mabel kien. Għax da għamlu, fil-opinjoni tiegħi, għamlu żball madornani. Da l-partit ta' Strickland fil-46 xogħol jew. Ġi xogħol. Sadat għandik kienet jieħu serbija? Omba. Ejja, sku. Le, kienet segretarju, kienet segretarju ta' missiera. Mara ma kellix vot, ma kellix vot, pala ma kellix vot. Iskien hemm kuġeni. Kien hemm in-neputi. In-neputi, in-neputi, Roger. Tal-leva, tal-leva. Tal-Uganda. Zgur, ukoll. Illum hemm storja fit-Times, interessanti. By the way, hemm artiklu ta' Vanni Bonello. Ejja, ejja, dekka hija kapitlu ikraħ ħafna fis-storja ta' Malta, fis-storja ta' Tamen. Imma dak iż-żminijiet tal-gwerra kienu żminijiet korroħ ħafna. U ma tistax tiġġudika biex ngħidlek ma tistax tiġġudika. Naħseb wieħed mill-iżbaljien li jsiru li tiġġudika affarijiet li saru fil-passat bil-lenti tal-lum. Diffiċli. Wara hija ma jiġifieri dak iż-żmien ikun hemm raġunijiet oħra. Pereżempju, di tal-eżiljati se noħroġ daqsxejn barra s-suġġett hawn. Issa ħafna minnhom daw ma kinux veru, daw li arrestaw bagħhom Uganda. Ma kidux essaċ. Però jina naħseb il-raġunament tal-Ingliżi kien da. Illi jekk il-Ġermaniżi u l-Italjan jieħdu l-Malta fidejhom, dawna kienu jridu xi ħadd lokali biex imexxi l-gvern, biex imexxi l-amministrazzjoni tal-pajjiż. L-Ingliżi naħseb irraġunaw jgħidulek dawn in-nies kapaċi jmexxu. Ħal warbhom imbagħhom il-bogħod. Biex meta jiġu l-Ġermaniżi u l-Italjani u Malta ma jkollhomx ma jsibux min imexxi. Darba ġuha mizzi. Infatti, daw x'kien jgħidulhom, kien jgħidulhom Quislings. U Quisling kien in-Norveġja hekk ġara, in-Norveġja meta daħlu l-Ġermaniżi, kien hemm wieħed ismu Quisling u sar imexxi l-gvern hu għax speċi kellhom is-sodda l-Ester Ġermaniżi biex imexxu l-pajjiż, sabu da Quisling. Et tifem, jtiri bħad Petent, Franza ma Petent, sa ċertu punt moħiħor, imma daw kienu nies. Jiena naħseb ir-raġunament tal-Ingliżi, avolja llum tajlu assolutament jiġri kontra d-drittijiet umani, u kien hemm il-Qorti Maltija li qalet li huma illegali d-deportazzjoni tagħhom kienet illegali. Naħseb li dak kien ir-raġunament. Raġunament, jiena ma nafx. L-erba ġol mizzi, jiena nismakom, il-kebbi. Għalli kellhom sibna li kellhom kollox lest. Kollox lest jiġifieri. Jiġifieri huma minn kien mat-Taljani, kellhom inkartament kollox lest jekk biex jgħidu oħra. Ejja. Iskien hemm ħafna nies kien bidu mit-tarza ta'. Iva, kien hemm nies mit-tarza li kien. Iva, ma dika jgħidu li għax kienu jistgħu s-sabotaġġaw, jistgħu jissabotaġġaw il-bastimenti hemmhekk. No, per l'attività di l'inglese, per l'inglese, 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 l'Italia tradizzjonalment alleata tal-Ingliżi kienet, bil-dejjem. Jiġifieri fi żmien pereżempju meta l-Italja kienet ħkuma mill-Borboni u minn dawn biex ngħidlek nista' ċerta terranija
kienu jisibu l-eżilju tagħha ma' Malta, kienu jiġu Malta, u l-Italja tgħidx kemm support jagħtu l-Garibaldi prima ta' ġi biex jillibera l-Italja. Is-support jagħtu ħafna l-Garibaldi. U fl-ewwel gwerra kbira, l-Italja kienet alleata tal-Ingilterra. Ejja ma' Franza mbagħad wara. Anyway. La nispiċċa li nispiċċaw fl-aħħar li nirrakkontalkom għaliex jiena twilit, għaliex kienet il-gwerra li jiena twilit. Jiġifieri jiena twilit, grazzi għall-gwerra. U mbagħad ngħidilku għal. Tara wara.